Il-Partit Nazzjonalista tilef is-sens ta' identità tiegħu għax hu meddi fil-ġrid intern. Dan kien kliem il-kandidat għal kap nazzjonalista Elix Borg f'opinjoni ippubblikata fil-Malta Today l-erba'. L-istess Borg laqqad baraġġ ta' kritika għal tradiment tiegħu lil Adrian Delija, dak li kien meqjus l-akbar ħabib tiegħu, meta ħarġlu għan-nofs għal min se jsir kap nazzjonalista. Fil-fatt, nies qrib Delija fosthom missieri sieħba tiegħu ħarġu jattakkaw lil Borg għal nuqqas ta' lealtà tiegħu u għal laqgħa malit il-lemenija ta' Bernard Grek, Ray Bezzina, għażel li jtellaq kontra iż-żiemel tagħhom. Fl-opinjoni tiegħu fil-Malta Today, Borg qal li l-Partit Nazzjonalista spiċċa ma jafx jinżel għal-livell tan-nies u skontu dan mhux tort ta' individwi. Borg ukoll attakka lil kapijiet kollha nazzjonalisti mill-2013 l hawn, hekk kif qal li tul is-snin il-Partit Nazzjonalista falla milli jirriforma lilu nnifsu kemm strutturalment, finanzjarment u anke politikalment. Żied li l-partit aktar kien moħħu fi slogans meta kien jeħtieġ is-sustanza waqt li rridu jkunu wkoll aktar deċiżiv. Qal li dawn iżjed kelmu minflok semgħu. Borg sejjaħ riforma mill-qiegħ fil-Partit Nazzjonalista waqt li indika li kien għalih irridu jerġgħu jmorru lura għal dawk li sejjaħ bħala femijiet bażiċi. F'botta oħra ċara għal dawk kollha ta' qablu minn Gonzi għal Simon Busuttil u mill-istess Adrian Delija sa Bernard Grek, Borg qal li jridu jimxu b'effiċjenza, trasparenza u professjonalità. Fil-waqt li qal li qed jikkontesta għal futur tal-Partit Nazzjonalista, din m'għandix tkun tellieqa bejn min jgħid l-aktar jew fuq min ilu l-aktar. Din f'botta diretta lill-istess Delija li fl-ewwel kummenti tiegħu wara mill-ġdid wara l-interess għall-ogħla kariga kien qal li hu għandu l-esperjenza fl-istrutturi tal-partit u għalhekk u denju li jerġa' jmexxih. Ma rridx inkun preżuntuż imma naħseb illi l-esperjenza li diġà għandi u l-fatti li diġà kont nokkupa din il-karika itini diġà dik in-naqra ma rridx insejħulu vantaġġ ta' imma naf x'irid isir. Borg xemm jgħid li jekk hu jitlef imbagħad ikun jista' jgħid li prova itejjeb lill-Partit Nazzjonalista.